Graziella Santillo u Bina Ben kienu fost il-familji li ħadu sem fil-filmat Our Children Are All Right biex iwasslu l-istorja tagħhom ta' familja bħall-oħrajn, bl-esperjenzi sbieħ u l-isfidi tal-ħajja ta' kuljum. Graziella tispjega li hi u l-mara tagħha rridu familja u xtaqu jagħmlu tifel kuntent. Saħqet li fejn hemm l-imħabba hemm il-familja, irrelevanti jekk humiex żewġ nisa jew żewġ irġiel. Tirrakkonta li meta daħlet tara lil Bina l-ewwel darba qabel adottatu kienu qed jagħtuh banju u jlibsuh l-isbaħ il-bies. Jiena kull ma ntieħi t-tifel jew mħabba jekk ikun imqareb he's going to be punished and then he's going to be rewarded jekk he's sorry. Jiġifieri jien li tallimt mingħand il-parents tiegħi li huma heterosexual qed innagħti lilu. Ovvjament mhux ħajġi gay għax jiena gay, anzi ma naħsibx. Jien nagħmlu biex jaċċetta l-kulħadd. Ġieli jsaqsuni fejn hu d-daddy, għalfejn għandek issaqsi. Ġifieri ħafna kummenti ġieli weġġawni anke personalment. Imma mbagħad ovvjament jkollok it-tifel tiġi iktar protective u wiser fejn tmur ma min tagħmilha. Illum saret iktar faċli fi kliem Graziella hekk kif appellat il-familji oħra sabiex jagħmlu l-pass li għamlet hi. Dawk il-familji li huma qed jibżaw. Uħorġu għax iktar ma tibżaw, iktar in-nies ma jkunux jafu x'hawn. Issa il-gay pride nispera li through this a lot of families get out. U anka mhux familji, anka nies li huma single u to come out. It was the most difficult thing for me, per eżempju, fil-1980s. It was very difficult u lajna ħafna botti, anka xogħol, per eżempju. Jien nixtieq li ma jkunx hemm dawn it-tabelli lin-nies. Iżda Ben ukoll għandu messaġġ jwassal. Messaġġ għat-tfal oħrajn m'hemmx għalfejn tibża għax xi ħaġa sabiħa. U jiena nħobba jisni għandi missier, m'hemmx għalfejn ikolli bżonn missier. I treat my other mom just the same. Viżibbilment emozzjonat, David Bajjada, missier ta' tfajla ta' 23 sena u attiv fil-komunità LGBTIQ, jgħid li l-proġett kien l-isbaħ wieħed li ħadem fih għaliex il-mod kif sar juri r-realtà li l-familji kollha huma ugwali. Eżempju, minn dan il-video daqshekk eċċellenti għax min għandi blakli mhux rajtu kemm il-darba m'għadni emozjonali wkoll. It-tfal huma tfal u tfal li hija responsabilità tagħna. Irrintuhom l-imħabba, irrintuhom id-direzzjoni u jibqgħu tagħna sal-aħħar minuta. Il-filmat ittella mill-Fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà bl-għajnuna tal-Ambaxxata tal-Olanda. Il-bżonn ta' din l-inizjattiva ħareġ wara li nsemgħu l-ilħna ta' dawn il-familji uħud minnhom jgħixu wara l-ħitan tal-erba' tikmamar fil-komunità għal numru twil ta' snin. Kommossa l-President ta' Malta Mir Luis Kolejro Preka qalet li llum talmet lezzjoni kbira. M'għandix kliem biex nirringrazzja lil dawn il-familji koraġġużi qalet il-President fil-waqt li appellat sabiex inkunu progressivi u nelbu l-preġudizzi. Russell Sammut mill-Malta Pride fakkar fiċ-ċelebrazzjonijiet li se jittellaw il-ġimgħa meta tidħol fis-seħħ il-liġi li tiftaħ beraħ il-bibien għaż-żwieġ bejn koppji LGBTIQ. David u Jason se jkunu minn tal-ewwel li jibbenefikaw minn din liġi u jwettqu l-ħolma tagħhom li jiżżewġu. Jason kien l-ewwel boyfriend tiegħi wara li jiena kont isseparat. Għamilna xi 6 xhur u x'hekk kienet 6 xhur u mbagħad konna splittjajna. Jason telaq l-Olanda jien bqajta u Malta u norġajna ntqajna sentejn ilu. Tul da żmien kollu qatt ma nsejtu dejjem kien ġo qalbi, però l-bambin rrid li nerġgħu nintaqgħu flimkien. It-tieġ ħajkun f'Novembru.